Aktar minn 92.000 ħaddim gawdu mill-lajnuna tal-gvern fil-ħlas tal-pagi, magħrufa bħala COVID-19 supplement. Permezz ta' din lajnuna, f'daw iżminijiet tal-pandemija, fejn il-negozji sabu s-fidi, il-mizura tal-COVID-19 supplement e għenet sabiex il-negozji baqaw u użammaw il-ħaddim fis settur tax xol. Min informazzjoni nataħt per mezz ta' parlamentari, il-ministru responsabli mill-intrapriza Mirjam Dalli għalet kif sal-axħar ta' jannar, 92.443 persuna il il-kowfidwajt supplement. Fl-awel skema dikta NXA, aktar minn 54.000 ħaddim full-time inataw 800 tawro fi x-xar, fil-waqt li aktar minn 10.000 ħaddim part-time għaddu 500 euro fi x-xar. Fittini skema dik ta' NXB aktar minn 25.000 ħaddim full-time minna taw 160 euro fi xar, fil-wakt li l-fuq minn 2600 ħaddim part-time, xaddu mitt euro fi xar, dawn il-ħaddima jaħdmu f'kumpanji u negozju minn tlaqtuġ daqs loħrajn bil-pandemija. Fil-parlament il-ministru dalli għaletu kol kif ġo approvati aktar minn 17.000 applikazzjoni għal-Covid-Wade Supplement. Intant, f'mistoqsija parlamentari oħra mid-deputat nazjonalista Ġewelis li staqsa lix il pensionanti mhux jingħataw il-COVID 19 supplement, il-Ministru Mirjam Dalli għaltlu li dammux minnu. Min ċifri li kiseb One News mill-Lulju tas-sena li għaddiet kważi 3400 pensjonant li għadhom jaħdmu ħadu l-COVID 19 supplement. waqt li l-ammont allokat għal dawn il pensionanti sal-aħħar ta' Jannar kien ta' aktar minn 13 miljun u 600.000 euro. Ma dan l-istazzjon, il-ministru Mirjam Dalli għalet l-ħaddimma pensionanti li jahdmu għarrasom il ilhom jihdu l covid 19 supplement samim marzu, me ta' tneddit il-mizura siħata tal covid 19 supplement. Aħna edin n-investu f'dawk il-pensionanti li baqaw għaddejn bi xol taħħom, kif edin n-investu fil ħaddima l-ohra kolla għalli xol taħħom għalina wa pretzat ħafna. Interessanti li tara l-Partit Nazjonalista lanqas biss realizza l pensionanti f'pajjiżna din jieħdu l-Covid Wait Supplement. Kenna mistoqsija jistaqsuna għal fejn mhumiex għadin jieħdu l-Covid Wait Supplement meta l-pensjonanti tagħna qed jieħdu l-Covid Wait Supplement.